Merba nsellem lit-telespettaturi kollha u nilqakom għal programm ta' Multikulturali Xjenza u Teknoloġija. Programm li huwa prodott mill-istudenti tal-Advanced Diploma li bħalissa qegħdin jistudjaw il-medja. Illum aħna ħankunu qegħdin nitkellmu fuq suġġetti li pjuttost għal naqra xettiku bejn in-nies għaliex ħankunu qegħdin nitkellmu fuq l-insetti. Jiena ħankun l-ewwel waħda li l-insetti beżawni naqra. Allura jiena interessata kif il-konverzazzjoni ħatkun qiegħda tinvolġi llum. Jiena llum miegħi fl-istudios fih dan ġewwa l-Campus għandi lil Arnold Ciberras li huwa espert fil-kontroll tal-pesti u riċerkatur tal-insetti. L-ewwel ħaġa, merħba Arnold u grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Xtaqt insaqsi bħala l-ewwel mistoqsija tagħna. Hawn ħafna tipi ta' insetti fid-dinja li jgħixu madwarna u dan għaliex? Għaliex hija mistoqsija stramba għax l-insetti ilhom hawn qabilna u se jkunu hawn ħafna warajna. L-insetti huma l-iktar grupp ta' annimali li huma diversiċi, ivarjaw u tista' tgħid 80% ta' l-annimali kollha li jeżistu huma jew insetti jew invertebrati. Meta qed ngħid invertebrati huma annimali li m'għandhomx skanietru. Aħna mal-kappa tal-insetti ħafna nies jaraw il-brimp, jaraw il-granċijiet, kull ħaġa li għandhom iktar minn saqajn mill-lipedi u hekk kulħadd jitfaħħom taħt insetti, però dawk imbagħad ma jaqgħux taħt insetti. Dawk jaqgħu gruppi oħra ta' invertebrati, dawk li għandhom arachnidi u smijiet oħra insomma. L-insetti li jagħmel dak li huwa insettu huwa li jkollu ġismu maqsum fi tlieta u jkollu 3 pari saqajn. Insetti s'issa nafu li hawn iddokumentajna l fuq minn miljun speċi. L-idea qiegħda li madwar 5 miljuni u probabbilment anke waslu sa 10 miljun speċi. Jiena palissa qed taffaxxinani li qed tgħid li 80% tal-animal kollu huma insetti u li s'issa skoprejtu dawn l-ammonti kbar. Għadna kemm missejna. Eżatt, għadkom isu kif jgħid bl-Ingliż, the tip of the iceberg biss missejtu tal-insetti. Iżda jekk nieħdu l-kontest lokali hawn Malta, nasib l-insetti ta' Malta jivvarjaw jekk nikkumparaw mad-dinja. Kull pajjiż għandu l-insetti tiegħu u għandu l-insetti li jaqsam ma' pajjiżi oħra. Sewwa, aħna peress li aħna gżira hawn ċertu dak li ngħidulu endemiżmu, jiġifieri speċi li jinstabu hawnhekk biss fid-dinja, allura għandna ċertu responsabilità li nipproteġuhom. Malta għandna il-fuq minn 10,000 speċi dokumentati ta' annimali tal-art u nofs dawk huma insetti. Jekk immorru oltre għandna l-fuq minn 80 speċi li huma endemiċi, ġifieri jinstabu hawnhekk biss. Jew endemiċi jew sottoendemiċi, meta ngħidu sottoendemiċi pereżempju jkunu Malta u Sqallija biss. Però għandna ħafna endemiżmu għal Malta, jiena ntqajt ma' hemm speċi endemiċi li huma frekwenti u tintaqa' magħhom orajt. U hemm oħrajn li huma rari u qegħdin fil-periklu ta' estinzjoni. U dik gżira sintendi peress li aħna kulħadd fuq xulxin iktar jdu noqogħdu attenti li ma naqirduhomx. U dawn il-speċi endemiċi, in-nies hawn Malta jindunaw li huma speċi endemiċi, allura fil-fatt jekk pereżempju jiena ħanara nseġġu d-dar tiegħi l-ewwel ħaġa li ħanaħseb irrid noqtlu. Dik hija mentalità ħażina. Dik hija mentalità bażwija u mentalità antika. Issa jien ġej mill-kamp tal-immaniġġar tal-pesti ma ġejtx hawnhekk bħala ambjentalist hippie. Ġifieri u dħalt fil-kamp tal-immaniġġar tal-pesti għax kont ġbajt nisma' kull ħaġa qabel ma jeżista l-Facebook ġifieri, oqtol, feċ u daqshekk. Mingħajr biss saqqas nieħdu into consideration. Illum l-injuranza miskuża għax illum għandek literalment l-informazzjoni tad-dinja kollha qiegħda in the palm of your hand. Sewwa, illum jeżistu anke apps li tieħu ritratt u jekk ma jkunx mhux ħajasallek forsi sal-livell tal-speċi ma ħajwaslek kważi x'inhu. U llum hemm esperti wkoll li jgħinuk online jew tista' bħalma ħafna nies jikkomunikaw miegħi kuljum biex nidentifikalhom ċertu speċi. Arnold, aħna issa ħanduru ħanaraw feature qasir u ħankomplu l-intervista tagħna wara dan il-firmat. Grazzi.
Madwarna li lin minn dak kollu li normalment ninnotaw qed jiġri xi ħaġa straordinarja. Taħt saqajna u fl-arja ta' madwarna dinja sħiħa moħbija qiegħda taħdem kontinwament. L-insetti li żgħar ċittadini tad-dinja iżommu l-ħajja timxi b'modi li aħna qatt ma nagħtu każ. Biex tifhem dawn il-kreaturi żgħar, riċerkaturi bħal Prof David Mifsud jiddedikaw ħajjithom biex josservaw dak li l-bqija minnha jinjoraw. L-insetti jagħmlu aktar minn nofs ta' speċi li nafu fuq din il-pjaneta. Meta inti tistudjahom inti tkun qed tistudja kif taħdem id-dinja. Dawn idakru l-elejjel tagħna jirriċiklaw in-nutrijenti, jikkontrollaw il-pesti u jżommu l-ekosistemi bilanċi b'modi li dan l-aħħar bdejna nifhmu. Mingħajr l-insetti, il-katina tal-ikel tinkiser. Huma l-inġiniera, ir-riċiklaturi, dawk li jieħdu ħsieb il-pjaneta. F'metru kwadru wieħed biss ta' abitat, ix-xjentisti jista' jsibu għexieren ta' speċi. Nemel, ħanfus, naħal, żnażan ċkejknin, kull wieħed brol fil-komunità tiegħu. Taħseb li qed ħares lejn spazju vojt, sakemm tibda tagħti każ u mbagħad tirrealizza li huwa mimli ħajja. Meta jidhru mill-viċin l-insetti jikxfu dettall tal-għaġeb, għajnejn komposti bħal mużajk, ġwiena irqaq minn karta iżda b'saħħithom biżżejjed biex iġorruhom il-mili. Iktar ma tiżżumi għal ġewwa, iktar isiru inkredibbli. L-istrutturi tagħhom huma bħal mikroinġinerija naturali. Iżda din id-dinja komplessa tinsab taħt pressjoni. Madwar il-pjaneta l-popolazzjonijiet tal-insetti qed jonqsu. It-telf tal-abitat, it-temperaturi li qed jolgħu u l-użu tal-kimiċi qed iwasslu għal tnaqqis f'ħafna speċi. Jekk l-insetti jisparixxu, il-konsegwenzi jkunu katastrofiċi. U għalhekk li l-istudju tagħhom u l-protezzjoni tagħhom huwa aktar urġenti minn qatt qabel. Madankollu hemm tama. Fil-komunitajiet kollha in-nies qed jirristawraw l-abitat, iħawlu l-fjuri indiġeni u jnaqsu l-pestiċidi, kif ukoll joħolqu spazji fejn l-insetti jistgħu jerġgħu lura. Agħti l-insetti post fejn jgħixu u jerġgħu lura għal ħajja. Jista' jkunu żgħar iżda l-impatt tagħhom huwa immens. Billi nifhmu l-insetti nibdew nifhmu l-pjaneta tagħna u kemm il-futur tagħna huwa marbut ma' tagħhom. Merba lura fl-istudio fiħdan l-Amkas Mosta. Arnold, ħankun onesta miegħek, aħna waqt li konna qegħdin nagħmlu riċerka tagħna fuqek, indunajla li inti skoprejt speċi ta' għamal. Issa jiena ndunajt li dik l-speċi li skoprejt qiegħda fuq it-t-shirt tiegħek. Waħda minnhom. Waħda minnhom. Waħda minnhom. Bħala riċerkatur, bħalma hawn riċerkaturi oħra lokali, dan inti meta tkun qed tistudja l-insetti, xi kultant tkun fortunat li tinduna li ssib speċi ġodda. Issa daw jista' jkun speċi li kienu għaw u ħadd manduna xi raġuni oħra, jew il-klassifikazzjoni tagħhom inbidlet, jista' jkunu speċi sfortunatament aljeni li ġew introdotti riċenti u fil-kamp tax-xogħol tiegħi nintaqa' ħafna magħhom, ġifieri dejjem ġejjin. Però nieħu pjaċir jien mhux meta niskopri xi speċi ġdida aljena, ġifieri introdotta, għax dik ikollha impatt ekoloġiku, meta tiskopri li taħt wiċċek stess ikun hemm speċi endemiċi. U speċi endemiċi li huma ta' benefiċċju għax huma tal-pajjiż u adattati għal huma parti integrali mill-ekosistema, ġifieri għandna bżonnhom, jekk aħna naħuhom mill-ekosistema probabbli ħadd ikollassa xi biċċa mill-ekosistema. U kif eżatt jgħin fl-ekosistema, pereżempju? Mela, ħanati eżempju, mill-ħafna insetti li ddokumentajt u hemm minnhom endemiċi, inti rajt dil-wirdiena żgħira. Mal-kelma wirdiena, in-nies iktar jinġibdu mhux qed nitkellem fuq farfet jew ħanfusa, però din hija wirdiena żgħira daqs dufrejja iż-żgħir li tgħix ċertu ambjenti partikolari u letteralment xogħla huwa cleaner tal-annimali l-oħra. Mela hemm tip ta' ambjent magħmul b'dal ħxejjex. U l-insetti l-oħra jiklu minn dak xejjex, jagħmlu l-ħmiex tagħhom, etc. Di tkompli tiddekomponi dak il-ħmieġ u tnaddaf dik il-pjanta, allura qed tnaddaf dik il-pjanta qed tgħin il-pjanta tagħmel iktar dak li ngħidulu photosynthesis li litteralment qed tieħu l-enerġija mix-xemx, kieku tkun maħmuġa bil-ħmieġ tbagħti iktar. U qed tagħmel iktar dekompożizzjoni ta' ħmiex tagħhom biex awtomatikament qed jispiċċa
compost u fertilizer. Ġifieri kemm huwa parti importanti. Inti immaġina hawnhekk ma jkunx hawn min jieħu ħsieb dal-post, jikkollassa, ġifieri n-nies li jieħdu ħsiebha huma importanti daqs il-headmaster, jekk mhux iktar xi kultant. Isu pjuttost l-insetti huma il-bażi tad-dinja tagħna. Eżatt. U jekk pereżempju Il-katina. Eżatt, u pereżempju jekk aħres qatt l-insetti ma kinux il-bażi tad-dinja ku l-ekosistema tagħna kif seta' tkun differenti jew war. Mela kieku qatt ma jeżistew l-insetti min jaf, kieku. Però jekk l-insetti jinqerdu llum, 8 ġimgħat għandna ħajja. Daqshekk huma integrali. Jekk inqert il-bniedem, tieħu ruħ id-dinja. Literalment tieħu ruħ. Però l-bniedem għandu tendenza jikklassifika xi tajb u ħażin kemm hu sabiħ. Skont l-apparenza, pereżempju. Skont l-apparenza. Aħna bħala bnedmin jekk naraw farfet ma noqtluhx, iżda jekk naraw wirdiera ma l-ewwel noqtluha. Issa, hemm frifet li jagħmlu l-ġid, hemm frifet fil-verità kull annimal jagħmel ġid, jagħmel ħsara meta nisbilanċjawh. Jiġifieri pereżempju inti jekk għandek kollha pjanti differenti, hemm ma jsirx ħsara, imma jekk inti tagħmel kollha kaboċċi u l-farfett tal-kaboċċi sab kollha kaboċċi, se jagħmel festa minnha, awtomatikament se jiġi pest. L-isbilanċ kull annimal fid-dinja, inkluż il-wirdien, ġrieden u dawn l-affarijiet kollha li huma well-known pests, fl-ambjent naturali tagħhom ma jagħmlux ħsara, il-mod li aħna ċaqlaqnihom, ġibnihom mill-Asja, mill-Afrika u dawk li kienu opportunistiċi, żdiedu magħna, daħlu fid-djar tagħna u narawhom bħala nuisance li huma pest. Però l-isbilanċ oriġinarjament ikun għamlu l-bniedem. Mbagħad. Arnold, inti semmejt li intu wkoll taħdem fil-pest control. Issa ġej is-sajf u ħanibdew naraw aktar żieda ta' hornets għax huma jħobbu din il-klima tal-isħan. Inti x'tappella lill-pubbliku jekk huma jsibu dawn il-hornets fid-djar tagħhom? Mela, fil-waqt li l-aħjar dejjem taħdem bil-professjonal, fl-opinjoni tiegħi, però minn hawn minn hemm jekk għandek problema ta' wirdien ġo kamra m'intix qiegħed periklu għal saħtek, għandek bżonn tieħu ħsiebha. Fil-każ tal-hornets li semmejthom il-bal taż-żunżan, hawnhekk nappella li żgur taħdem nies professjonali għax huwa insett perikolus. Jien ma nużax kelma kattiv, ħażin, dak ma teżistix. Tant huwa insett territorjali li jipproteġi l-bejta tiegħu li se jiddefendiha. U jekk inti tmur biex tneħħielu għax ikun qiegħed f'post li huwa ta' periklu, jew qed idajqek għal ħafna raġunijiet li vera assista tagħmel barbecue jew bl-iskart qed ngħinuhom u ħafna dejjem tortana jiġri iżomma ġa moħħok dik, anke l-affarijiet li żviluppajnilu. Hemmhekk ngħidlek aħdem nies professjonali li jkunu preparati għal dawn l-affarijiet għax hawn miwaġġa bihom hawn mispiċċa l-isptar jew wieħed minnhom. Imma jiena nidħol għalija l-ħaġa. Però jekk ikollok ċertu kundizzjoni tkun għadek żgħar jew anzjan, jista' jkun li ma tiflaħx għal kedda li tuk u t-tingiża tagħhom mhix pjaċevoli. Grazzi Arnold tal-lum ġejta hawnhekk titkellem magħna fuq l-insetti u nista' ngħidlek li wara din l-intervista jiena ħanisibha darbtejn qabel ma noqtol l-insetti għax issa naf li huwa jagħmel parti pjuttost integrali ħafna l-ekosistema tagħna. Jiena dak kollox għalija min-naħa tiegħi, saħħa u ċaw ċaw.